Il-Kummissjoni tal-Film strittajt kemm tħallas il-komiku Brittaniku David Walliams biex jippreżenta l-Malta Film Awards ta' sentejn ilu. Nasaħitu l-qorti kif wara sentejn sħaħ il-poplu Malti wawċi għadu ma jafx kemm il-gvern ħallas lil Walliams minn but iċ-ċittadini. Dan il-ġudizzju huwa konferma ta' deċiżjonijiet meħuda mit-Tribunal ta' Data Protection u mill-Kummissarju tal-Informazzjoni Data Protection. Ħaddiema u esperti fil-qasam sosnowi li l-awards marru l-fuq mill-budget suppost allokat għalihom kif minflok nefqu 400,000 euro jider illi l-ammont imberba qabessow il-1,300,000 euro. Madankollu d-dettalji ta' kif intefqu x'intefaq qatt ma ġew magħmula pubbliċi. Tant li meta l-Journal Times of Malta talab lill-Kummissjoni biex jiżvelaw kemm nefqu dawn ċaħdu din it-talba. L-istess meta kienu ġew mitluba jikxfu kemm tħallas Walliams bil-Kummissjoni tal-Film stajt illi ma setgħetx tagħmel dan minħabba obbligazzjonijiet legali. Madankollu, wara li l-Kummissarju għad-Data Protection iddeċida favur illi jkun magħruf kemm tħallas, il-Kummissjoni tal-Films waslet l-argument tagħha qudiem il-Qorti Ċivili biex issa l-imħallef Wenzo Mintoff xejjen l-appell tal-Kummissjoni wordna biex tiżvela l-informazzjoni. Din mhux l-ewwel darba li l-Kummissjoni għall-Films u l-Kummissarju nnifsu Johan Grech spiċċaw fl-aħbarijiet għal raġunijiet xejn pjaċevoli. Fost l-oħrajn, meta il-paġna tal-medja soċjali kienet hacked xhur ilu paġna illi għadha hacked sissa. Kif ukoll dwar il-fatt li biex jinġibdu l-films Malta l-Gvern sissa ħareġ xejn inqas minn 143 miljun euro. L-NAO preżentament qed investiga n-nefq eżorbitanti tal-Malta Film Commission.